L-ewwel mistiedna tal-lum Laura Sumalija, Director Risk Management Policy and EU Affairs fiħdan il-Malta Transport. Transport Malta, skużani, tiem, Transport Malta. Laura, naqra tritlu twil. U nixtieqek tispjegalna naqra x'inhu huwa r-rwol tiegħek. Ekko. Ir-rwol huwa maqsum fi tliet ambiti differenti. Fejn jidħol risk management u aktar xi ħaġa interna. Fejn naraw il-proċessi ġewwa Transport Malta, x'hemm bżonn jiġi ameljorat, kif nistgħu dejjem nagħmlu iktar biex naqdu iktar tajjeb mod tajjeb il-pubbliku. Mbagħad għandek l-element ta' EU Affairs fejn hemmhekk għandna bit of a more overarching oversight ta' x'qed jiġri bħala direttivi, bħala regulations l-Unjoni Ewropea dejjem qed nitkellmu fl-ambitu ta' trasport. Okay. Li allura Malta tkun trid tilħaq dawk il-miri u dawk l-obbligi wkoll. Mbagħad nifokaw anke ħafna fuq mobilità sostenibbli u l-promozzjoni ta' mobilità sostenibbli li hija xi ħaġa li kemm min-naħa ta' Gvern Malti kif ukoll min-naħa tal-Unjoni Ewropea dejjem qegħdin nersqu nagħtuha ħafna iktar importanza anke minħabba forsi smajtu bil-kunċett tal-Green Deal tar-Recovery and Resilience plans tal-pajjiżi kollha biex nilħu ħafna inqas tniġis fl-arja u ħafna iktar kwalità ta' ħajja aħjar fit-targets li hemm targets ta' 2030, 2050. Literalment uffiċċju fiħdan Transport Malta illi jiddedika ruħu għal dawn il-miżuri li qed issemmi. Ġifieri għax aħna fnu drabi Transport Malta nassoċjawhom forsi ma' sewqan, mal-basis, ma' trasport pubbliku ġenerali forsi u forsi mal-bowtza. Ma hemm ħafna aspetti differenti li proprju inti qed taħorġilna llum mhux hekk għaliex. Ekku, u hija aspett importanti ħafna. Għaliex inti il-baħar huwa importanti u trasport tal-baħar huwa importanti. Il-karozzi fit-toroq ħafna jassoċjawna ma' li tiġi ġeddet il-liċenzja u tieħu l-liċenzja ta' karozza. Però din hija xi ħaġa filli rridu nħarsu lejha għaliex nafu li biex anke nħarsu lejn il-kwalità tal-arja l-ġenerazzjoni tal-futur, jekk mhux se nagħtuha importanza minn issa, ħankunu qed nagħmlu ħsara lill-ambjent. U allura din xi ħaġa. Meta tidħol żvilupp sostenibbli, għax din kelli opportunitajiet nitkellem dwarha ma' forsi nies oħra li jiġu minn differenti. Però it-Transport Malta, x'inhu huwa r-rwol tagħha issa bħala żvilupp sostenibbli? X'qed jagħmel għal dan? Mela, l-ewwel ħaġa irridu narawha minn ġiex ambiti differenti. Għandek l-ambitu fejn qed nagħtu grants per eżempju biex naqilbu l-karozzi, biex ngħidu ninkoraġixxu n-nies jaqilbu l-karozzi li huma dawk li nsejħulhom combustion engine vehicles. Li nafu aħna għal-electric vehicles li allura huma ma jagħmlux it-tniġis li joħorġu l-karozzi l-oħra fl-arja huma iktar tajbin għall-ambjent. U hemmhekk qed naraw ammont ta' grants differenti, grants li hemm qegħdin jiżdiedu u l-gvern qed jikkometti ħafna f'dan ir-rigward anke aħna naħdmu in-kollaborazzjoni m'anke ministeri oħra. Naraw il-Ministeru tal-Enerġija pereżempju bħalissa hija qed jinstalla charging pillars madwar Malta Għawdex ukoll biex jikkomplimenta l-grants li noħorġu aħna. Jekk hemm miri partikolari, pereżempju hemm xi tip ta' statistika li tajt isma' aħna rridu nilħu li persentaġġ tal-poplu Malti jrid ikollu karozza elettrika sa' din is-sena jew le m'hemmx dan it-tip ta' miri. Hemm miri u għalhekk meta l-gvern joħroġ il-grants mhumiex in arja. Hemm miri anke l-gvern ikkometta fir-Recovery and Resilience Plan fejn qed jikkometti anke permezz ta' fondi Ewropej miljuni lejn dan it-tibdil. Ovvjament dejjem naħdmu però mhux biss min-naħa ta' grants. Għandna tim aħna dedikat pereżempju li nifokaw ħafna fuq l-edukazzjoni, fuq il-tibdil fil-kultura. Mela pereżempju nagħmlu ħafna interventi mat-tfal primarja dok hemm kellna kompetizzjoni fejn saqsejna tfal x'inhi il-mobilità sostenibbli għalik. U ħadna pjaċir kellna iktar minn 250 entry li bħalissa jiġu evalwati imma tara anke l-ħsibijiet ta' tfal. X'ħarġu bħala riżultati? You'd be amazed, kellna tfal li għamlu modell
ta' rota, però kellna tfal li ħarġu bidejat li onestament ma stennejniehomx li ħajħorġu, per eżempju kellna entri partikolari fejn daw bdew jaraw qisu forma ta' tram imma li taħdem elevata minn l-art. Xi tara ċertu ħsibijiet illi tajt hemm awareness diġà at a young level diġà qegħdin jaraw il-bżonn ta' xi ħaġa differenti. Inna men li kważi kważi żżar iktar konxi minna ta' għax naħseb aħna ta' żinna fil-kumdità tagħna u żżar kibru anka jekk imur għalik ta' ħaġa bażika riċeklaċ għal dal-affarijiet huma kibru f'din mentalità. Aħna kollox ninkomdu, kollox konna ħindu for granted, ma konniex konxi li dis-sistem dis-sitwazzjoni ħana ffaċċjawha. Iva, però waqt il-pandemija rajna tibdil, ġiġa, rajna tibdil mill-mod kif in-nies jivvjaġġaw, kif mill-mod ta' kif jaqdu l-bżonnijiet tagħhom. Infatti rajna pereżempju il-Kunsill Lokali kienet anka flimkien ma' Transport Malta għamlu l-proġett tal-Slow Streets pereżempju fejn qed naraw illi iktar tinqalbu ħafna iktar żoni pedonali għal għannis. Għadmet imma li xof jem, jien ħafna drabi għawnek nkun naf il-ħajb dewa. Umbat ma nkunx naf il-rizultat taħ, għallur s-sawnek intet tolqot li ħafna punti. Għax naf li kien l-om jibdew daw li Slow Streets u ħadmet il-konċett intoġob nisel tajje. Il-konċett intoġob, ovvjament, dan huwa proġett li għadu jibda. Iġifiri rridu ntuħ il-ċans ukoll, anka natu ċans li n-nis jidraw il-konċett. Però huwa kunċett li ġi żviluppat minn nies, jiġifieri fost ix-xewqa tan-nies. Tajjeb, u dik xi ħaġa li qed li staħna bħala tiegħek u bħala tim ukoll nagħtuha ħafna importanza. Ġifieri nagħmlu ħafna attivitajiet biex inkunu hemmhekk qegħdin nisimgħu l-istudenti, qegħdin nisimgħu in-nies x'qed jgħidu. Issa aħna qegħdin nitkellmu dwar mobilità sostenibbli. Issa f'moħħna jiġi biss il-toroq biex niftehmu u l-art. Ma intom id-Dipartiment ta' Kommerċ joħsib anke fejn fina l-baħar l-ajru kollox, le? Bil-fors. Meta tara mobilità sostenibbli, ma tistax tara biss it-triq, ġid tara il-kunċett kollu, anke għaliex aħna nitkellmu fuq multi-modality. Mela inti mhux neċessarjament tibda u tispiċċa trip tiegħek l-istess bil-karozza. Infatti, fl-24 ta' frar, ħankunu qed nagħmlu konferenza fej fost il-workshops li għanna wieħed minnhom huwa kif nistgħu nużaw iktar il-baħar u l-ajru biex innaqsu il-congestion u nnaqsu it-traffiku fuq l-art. Malta tista'. Ejkun hemm idejat kif Malta tista' ssir din? Hija ta' ikun hemm. U hemm proġetti wkoll li anke Transport Malta taħseb fuqhom in the pipeline fost hemm proġetti anke li jaraw il-potenzjal ta' drones pereżempju. Dis hija possibbli. Jiena dejjem nitlaq mill-punt fejn ma ngħidx impossibbli. Kuljuża tkun taf anke x'proġetti qegħdin jiġu għaliex ovvja nistgħu pereżempju nżidu aktar, ma nafx maħabba li aħna gżira forsi minn naħa l-oħra nużaw aktar il-baħar. Ma mod mhux ta' tinkwina l-baħar xorta, mhux xorta naħseb ma nafx tittamel il-miżin u tara li ma wieħed l-iktar qed iħammeċ, ma nafx. Iridu li ma rridux naħsbu illi biex naslu minn point A sa point B bil-fors irrid nirkeb ġo xi ħaġa. Mela, per eżempju, għanna elementi ta' car sharing, ta' bike sharing, elementi rajna concessions anka li ħarġa Transport Malta fejn ninkoraġġixxu nies per eżempju don't own a vehicle, hemmhekk għandek l-użu ta' vettura meta inti jkollok bżonna, però qed ninkoraġġixxu n-nies biex jimxu biex jużaw il-public transport, biex jużaw il-baħar hemm anke proġetti li nistgħu nħarsu lihom fejn għandek mhux neċessarjament tuża vikollu tal-baħar li jħammeċ. Pal m'għandek naraw pal-green cars għandek il-green boats. Pal-green cars għandek il-green boats ukoll. Qegħdin insegu proġetti li qed isiru u studji li qed isiru anke barra minn Malta bilan illi eventwalment dak tkun xi ħaġa qed tista' tiġi introdotta anke ġewwa Malta.
Sistat man nix green votes, korreġini ma nafx. Għanna xi ġiex proġetti li kienu għamlu testing imma mhumiex qed jintuża. Però huma l-proġetti li kienu għamlu anke jekk m'iniex sejra żball kien hemm anke l-università involuta fihom. Ġifieri mhix xi ħaġa, I mean għalkemm aħna forsi li ma nkunux involuti, ma nkunux nafu x'qed jiġri, kun hemm ħafna affarijiet għaddejjin wara l-kwinti biex ngħidlek li jkunu ovvjament ħajħorġu fi snin li ġejjin. Fej tarana fil-futur? Tarana li il-poplu jaddatta aktar ruħu għal bil-karozza elettrika, li naddatta u aktar għal di perżempju ntat li nimxu aktar naqbdu iktar trasport pubbliku. Irrid ikun hemm bidla ta' kultura wkoll, naħseb jiena. Ekku, irrid ikun hemm bidla ta' kultura, bidla fil-mod kif naraw il-ħsibijiet, li però, ara, qiegħed neħdu r-realtà. Li s'issa dejjem kellna iktar karozzi fit-toroq hija r-realtà, hija wkoll sinjal li hemm ekonomija b'saħħitha, tajjeb, però nafu wkoll li din mhijiex xi ħaġa li tista' tibqa' għaddejja mingħajr ma nintervjenu b'xi mod. Jiena fil-futur jalla jkollna iktar awareness, iktar kemm li nimxu, kemm li nużaw multi-modality, nemmen li hija possibbli għaliex anke meta nagħmlu interventi maż-żgħażagħ li huma attwalment il-ġenerazzjoni tal-futur naraw l-interess u naraw ir-rieda tagħhom u dejjem naħdmu lejn li naslu f'dak il-punt. Jiena nawgura li anka jekk hemm xi ħadd li qed isegwina li għandu xi interess partikolari jista' jikteb jista' jikkomunika magħna, jista' jikkomunika magħkom iktar ideali, però ovvjament jistgħu jagħmlu komunikazzjoni u aħna nadduwilkom għaliex din hija xi ħaġa li mhijiex tiegħi biss jew tiegħek biss jew ta' transport Malta biss, din hija ta' kull wieħed u waħda minna u tal-ġenerazzjoni li ġejja ġifieri. L-interess in ġenerali huwa importanti ħafna. Grazzi lilek Laura, grazzi Transport Malta talli anke waslulna din l-informazzjoni. Jiena nħoqgħod ngħid u litteralment vera toqgħod għalija dejjem tikber u titgħallem għaliex litteralment ċertu suġġetti jkunu anka għalija ġodda ġirinu għost li nisma dwarom. Naprezza. Grazzi. Waqfa.